Għalina l-ħaddiema huma s-sinsla, mhux numru, imma persuna. Ek stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista f'intervista illi saritlu il-ħadd filgħodu fuq Net Television fejn spjega illi l-ħaddiema ta' pajjiżna huma s-sinsla tal-ekonomija. Iżda huma wkoll persuni u għalhekk għandu jiġi żgurat illi ċ-ċittadin jgħix ħajja ta' kwalità. Il-ħaddiem huwa s-sinsla tas-soċjetà tagħna, il-ħaddiem huwa dak illi jkun qiegħed iwettaq allura jmexxi l-qudiem mhux biss l-intrapriża ta' fejn jaħdem jew il-kumpanija jew id-dipartiment għax jista' jkun jaħdem mal-gvern tajjeb, imma wkoll ikun qiegħed imexxi l-qudiem lill-pajjiż. Imma l-ħaddiem aħna ma narawh ma ħarsux lejn il-prezz tiegħu biss, aħna nħarsu lejn il-valur tal-ħaddiem. U f'dawn il-ġranet jekk għalilit anke fl-ewwel ta' Mejju, dak ħajkun il-messaġġ illi għalina l-ħaddiem il-persuna tant għandha valur li ma rridux biss għax-xogħol imma rridu wkoll illi tgħix illi tgawdi lill-leżiż tagħha li allura ikollha ħajja ta' kwalità. Bernard Gregg spjega wkoll illi matul l-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista kompla jikkonferma l-isfidi u anke l-opportunitajiet tal-ħaddiema. Hekk kif huwa żar numru ta' negozji Maltin u Għawċin illi quddiem id-diffikultajiet li qed jesperjenzaw laqgħu il-proposti tal-Partit Nazzjonalista. U sostna wkoll illi kulħadd huwa konxju għal problemi li għandu l-pajjiż b'dawk l-aktar kurrenti jkunu it-traffiku u l-isplużjoni fil-popolazzjoni. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jelenka l-fatt li dan huwa gvern li ma għandux soluzzjonijiet għal problemi li ħoloq huwa stess, fejn anka spjega li l-Partit Nazzjonalista saħansitra offra soluzzjonijiet aktar minn 3 snin ilu. Huwa fid-daw ta' dan kollu li gvern ġdid nazzjonalista jkun determinat illi jwettaq il-viżjoni ċara tiegħu. Il-pjan u l-viżjoni li għandna l-pajjiż u wieħed ċar u wieħed b'saħħtu, il-gvern jista' jipprova jissellef minnhom, però xorta la mhux qed iwettaq evidenti m'għandux ir-rieda politika. Ir-rieda politika li aħna għandna u li aħna se nkunu qegħdin inwettqu għal ġid tal-poplu. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jispjega li gvern laburista reġa' qed inissel dubju fis-settur tas-saħħa ta' pajjiżna. Fid-dawl ta' dan kollu Bernard Gregg spjega li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jiżgura li gvern laburista ma jippermettix serqa oħra minn but iċ-ċittadin Malti. U allura qed nagħmluha ċara, aħna qegħdin assatakom, m'għandix dubi li anke jidrin deli jessa se jkompli jsegwi mill-qrib din bħala x-Shadow Minister tas-Saħħa, però ħankunu qegħdin nagħmlu dak kollu meħtieġ biex naraw li l-flus tal-poplu jintefqu kif suppost. U mhux se nittolleraw li jkun hemm xi bawxata oħra bħalma kien hemm tal-Vitals fejn l-iskop uniku li kellu l-gvern kien illi jisraq il-flus tal-poplu jaqsamhom ma' kriminali barranin illi ġew f'pajjiżna biex jisruqulna l-assi tagħna. Finalment, Bernard Gregg appella lil Robert Abela sabiex ma jfarfarx mir-responsabilta illi għandu fejn jidħlu it-tariffi imposti mill-President Amerikan Donald Trump. Dan għaliex insista illi bla dubju in-negozji Maltin u Għawċin qed jiġu affettwati b'mod negattiv.